Nsellem lek Wendy, kif qed tajjeb inti llum fil-Parlament qed tkun diskussa l-mozzjoni kontra ż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lil Prim Ministru tali lu nnifsu u lil kabinet tiegħu. Din il-mozzjoni infatti tiddefinixxi l-mozzjoni tal-Gvern f'din il-kwestjoni, l-attitudni tal-Gvern f'din il-kwistjoni bħala attitudni ta' nuqqas ta' rispett mhux biss lejn il-Parlament kif ukoll lejn il-poplu Malti u Awċi, dan anke fid-dawl tas-sagrifiċċju li qed jittalbu jagħmlu il-familji Maltin u Awċin. Infatti din il-mozzjoni turi id-diżapprovazzjoni ta' nuqqas ta' trasparenza li jura il-Gvern kif ukoll ta' nuqqas ta' sensitività meta iddeċieda li jagħti paga doppja lilu innifsu kif ukoll lill-Ministri tiegħu. Ta' min jgħid ukoll li oriġinarjament il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat kien intitolat eleġibbli għal din iż-żieda fil-paga li ma żieda iżda qatt magħha u sar jafbiss biha aktar minn sentejn wara li jittieħdet id-deċiżjoni. Wara li Joseph Muscat ħabbar li kieku nata din iż-żieda kienet ser tmur fond tal-Karità, il-Gvern iddeċieda li jirtira iż-żieda tal-kap tal-Oppożizzjoni iżda martirax iż-żieda li qed jieħu il-Prim Ministru kif ukoll il-Kabinett tiegħu. Il-diskussjoni tal-mozzjoni infetħet mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li ħabbar li ser jemenda il-mozzjoni u ser ineħħi kull referenza għaż-żieda tiegħu tal-kap tal-Oppożizzjoni dan ukoll biex jagħmel il-ħajja aktar faċli għal dawk id-deputati li riedu jivvutaw kontra iż-żidiet imma qalu li ma jistgħux għax jissemma iż-żieda tal-kap tal-Oppożizzjoni. Iżdissa insegwu dan is-servizz f'aktar dettall. Blemenda fil-mozzjoni dwar iż-żieda tal-Prim Ministru u l-Ministri ser ikun aktar faċli għad-deputati tal-Gvern li xtaqgħu jivvutaw favur il-mozzjoni imma qalu illi ma jistgħux għaliex fiha jissemma Joseph Muscat. Joseph Muscat qal li biż-żieda li ddeċieda li jieħu l-Prim Ministru ser ikun qed iwassal biex inaqqas il-kredibilità tal-istituzzjoni tal-Parlament u tal-klassi politika kollha f'pajjiżna. Ħadd id-deċiżjoni ħażina fil-ħin ħażin għax id-deċiżjoni ħadha flaqa tal-kabinett illi saret fil-5 ta' Mejju tal-2008. Ftit wara elezzjoni ġenerali illi matula kien dam jgħid ħafna li qed jara il-maltemp ġej. Fakkar kif id-deċiżjoni ttieħdet fl-istess żmien li Lorenz Gonzi kien qed jikser il-wiegħdi ta' garanzija ta' xogħol lill-ħaddiema tat-tarzna u tat-trasport pubbliku. U fl-istess żmien li kkummissjona rapport li qal li għandu jkun hemm ħlas fuq is-saħħa. Fl-istess laqgħa tal-kabinett li matulhom ittieħdet din id-deċiżjoni, il-kabinett għażel li jgħollu l-kontijiet ta' dawl l-ilma u jikser il-wiegħdi ta' tnaqqis fl-income tax. Joseph Muscat qal li b'dak li jagħmel Lorenz Gonzi sar l-aktar Prim Ministru imħallas fl-istorja ta' pajjiżna li jaqbal il-Maltin u l-Awċin bl-akbar kontijiet ta' kull żmien. Semma lill-Ministru Tonio Fenek u kif seba' xhur ilu fil-Parlament wiegħed li l-ħaddiema fis-Salmun Hotel għandhom xogħolhom garantit. Jiġifieri f'Novembru li għadda kien qed jgħidilna meħħa jieħu Salmun irid jieħu l-impjegati nkella xejn. U llum seba' xhur wara ramihom fil-landa taż-żibel lil dawn il-familji. Għax dawn huma l-veru provi jekk tistmax il-familja. Joseph Muscat fakkar kif l-imsieħba soċjali f'pajjiżna talbu lill-Gvern biex jagħti kumpens lill-familji li ma jistgħux ilaħqu magħluli tal-ħajja. Imma Tonio Fenek staqsa minn fejn ser jiġu l-flus. U jien ngħidlek, Onorevoli Ministru tal-Finanzi, ġibhom mill-istess post minn fejn qed tħallas lill-barranin fl-Air Malta. Ġibhom mill-istess post minn fejn qed iġibhom biex tħallas għall-Parlament il-ġdid. Ġibhom mill-istess post minn fejn qed iġib il-500 euro żieda għalik għall-Prim Ministru u għal sħabek. Biex it-tfal jiġu distinti mill-irġiel fil-vot ta' għada, Joseph Muscat ħabbar li ser issir emenda li fiha titneħħa kull referenza lih fil-mozzjoni. Jgħid li kull min jivvota ma' dan il-Prim Ministru ser ikun maqtuħ mir-realtà tal-familji daqsu. Jekk qatt kien hawn vot ta' kuxjenza huwa l-vot illi ħanieħdu għada f'din il-kamra. U dal-vot ta' kuxjenza huwa ċar. Jew mal-Prim Ministru, jew mal-familji. Joseph Muscat temm jgħid li l-poplu jistenna mill-politiċi konsistenza, stabilità u direzzjoni.